It-tfal ferriħa, daħkana u blankwiet, iżda kulħadd l-istess. Bħalissa mal-220 tifel u tifla f'Malta qegħdin jirċievu terapija għal sfidi ta' saħħa mentali mill-professjonisti tal-FSWS. Ir-raġunijiet li waslu sabiex jirċievu dan is-servizz jistgħu jkunu varji. Per eżempju, nibda mill-kbira jitilfu xi ħadd jew ikun hemm xi ħadd marid, affarijiet ta' separazzjonijiet fil-familja, affarijiet forsi li ġraw l-iskola bħal bullying. Corinne Coliro, psikoterapista u koordinatriċi ta' servizzi terapeutiċi fid-djar, qalet li l-problemi fis-saħħa mentali ta' tfal huma komuni ħafna. Tfal huma preżenti ħafna f'dak kollu li jkun qed jiġri fil-familja. Jiġifieri anke jekk taħseb li tfal mhux qegħdin jisimgħu jew ftit qegħdin jaqbdu minn dak li huwa għaddej, ħafna drabi jkun żbaljat. Bħala terapija ma' tfal issir kemm b'mod individwali u anke mal-familja. Qalet li mal-membri tal-familja jigwidawhom kif jistgħu jmorru aħjar ma' tfal u jifhmuhom aktar. Żiedet li jaħdmu wkoll mal-iskejjel u ma' nies oħra fil-komunità li jista' jkollhom relazzjoni mat tfal. Dak il-każ bħala support issir terapija fejn jidħol il-lob, jew inkella modi kreattivi għax hija d-dinja u l-lingwa tat tfal, imma huwa dejjem tailor-made, jisu skont il-karattru ta' dawn it-tfal. Qalet li problemi fis-saħħa mentali ħafna drabi jippreżentaw ruhom fi tfal b'imġiba aggressiva jew imġiba kwieta ħafna. Temmettajt li dan is-servizz iservi ta' pont bejn it-tfal u d-dinja tagħhom sabiex jirnexxilhom jilħqu l-potenzjal tagħhom fil-ħajja.